Il-Kamra Awċija tal-Kummerċ ferm imħasba dwar is-sitwazzjoni tal-vapuri tal-Gozo Channel u d-dewmien eżaġerat li taqattaw jistennew kemm Awċin kif ukoll Maltin li jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer. Dan kien espress fi stqarrija jibsa fejn intqal li din is-sitwazzjoni qed tkun ta' detriment tan-negozju f'Għawdex. Iż-żmien tal-konsultazzjoni spiċċa, il-Kamra tal-Kummerċ li tazzjonijiet drastiċi u immedjati. Anke l-Assoċjazzjoni tal-Ħaddiema Awċin qed titlob li tittieħed azzjoni mill-aktar fis, dan għaliex id-dewmien fl-istennija qed isir xi ħaġa regolari aktar milli xi ħaġa ta' darba. L-Assoċjazzjoni talbet biex tinstab soluzzjoni mill-aktar fis fost l-oħrajn billi jintużaw it-tlet vapuri tal-Gozo Channel ħalli jitħaffef is-servizz. Sal-ħamis filgħodu stess, netnews.com.mt rapporta dwar id-dewmien eżaġerat li kien hemm fis-servizz tal-Gozo Channel b'nies jistennew għal aktar minn sija biex jaqsmu. Saħħu wkoll li għandha tittieħed deċiżjoni mill-aktar fis għax lejxin ta' 31 resident fuq il-Gżira Awċija jiddependi fuq l-aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer.